Hekk kif kulħadd għadu qed jitkellem fuq il-mewta tal-kelba Star 19 il-ġurnata wara li din instabet midfuna ħajja, komplew l-appelli sabiex jihraxu l-pieni għal min jinqabad jaħqar l-annimali. Il-persuna li wettqet l-att krudili fuq Star sallum għada tiġġerra barra. Il-każ ta' Star jirrappreżenta każijiet oħra li kellna ta' moħqrija fuq l-annimali. Min tarif li jingħata fil-Parlament jirriżulta li fl-aħħar 4 snin 45 persuna tresqu l-qorti fuq akkużi ta' moħqrija fuq annimali. Fl-2008 tresqu 8 persuni. Sena wara, fl-2009, tresqu 15 persuna mixlin diversi akkużi fosthom moħqrija fuq klieb, żwiemel, naċ u moż. Fl-2010 il-Pulizija bdew proċeduri kriminali kontra 16 persuna u fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena inbdew proċeduri kriminali kontra 6 persuni. Tkellimna mal-veterinarju Trevor Zamit li jieħu ħsieb iċ-ċentru tal-annimali ta' San Franġisk f'Taqali dwar x'effett ikun hemm fuq l-annimali meta dawn jisfaw vittmi ta' moħqrija. L-annimali li aħna naraw ħafna drabi qtates u klieb, u ġiel naraw anka fi żwiemel, imma dana għandhom intellett ta' pressapoko bniedem ta' xi 3 snin. Ġifieri jekk naraw tarbija ta' 3 snin tissawwat u naraw wara r-reazzjoni tagħha, l-annimal l-istess reazzjoni li jagħmel, jibża min-nies, jibda dejjem meta tersaq lejh jitlaq jew anzi jigdem jew jimbaħ. Intant, sa issa qatt ma hemmx deċiżjoni ta' se jiġri minn Star li mietet kawża tal-ġrieħ li soffrit frasa wara li sparawla tir meqrib.